Na s li ġej b'investiment ta' 8 miljon u 200 euro madwar 4800 persuna se jkunu qed jingħataw pagament għall inġustizji jew anomaliji li sofrew fl-impjieg tagħhom qabel Marzu tal-2013. Dan tħabbar mill-Ministru għal politika Soċjali Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta Ġusta, fejn fija ħabbar ukoll bil-pagamenti imħabbrin issa il-Ministeru se għala għal kollox l-implementazzjoni tal-miżuri soċjali kollha li kienu fdati fidej fil-budget għal din is-sena Daw kelli li għas-seba pagament minn gvern laburista u mal-eks membri tal korpi moqfa qabel 1979 u oħrajn li wara daħlu jaħdmu fis servizz pubbliku jew fis settur pubbliku. L-eks spiegati tal-Gazport li kienu trasferiti mill-korporazzjoni Enemolta u għall-ewwel darba din is-sena ħaddiema li kienu daħlu mal-korporazzjoni Telemolta bin Jannar tal-1978 u Jannar tal-1979, iżda naqsu li kwalifikaw għall-pensjoni tas-servizz bejn wieħed wieħor fl-aħħar 7 snin kien hemm medja ta' 3000 persuna jew l-eredi tagħhom li, ta li kull sena ibbenefikaw mill-lotjiet li tħalsu skont is-snin ta' servizz li saru fis-servizz pubbliku. B'kollox se jkunu tħalsu aktar minn 42.700.000 miljun u, u euro. Il-Ministru Michael Falzon spiega kif ta' tal-iskema ta' servizz publiku b'kollox inal u erba skemi mibdija fl-2017 li kienu jinkludu dawk għal-membri tal-Korp tal-Pulizija għal-eks tal tal ta' Electricity Board u dawk ta' xat. Is-sebti liġej, kal-lajrit, n'kunu għal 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 Sadan it-tant kif tħabbar fid diskors tal budget fl aħħar ġemat ġew fondi biex is sena d tiġeddet l-iskema tas settur publiku u biex jinata kumpens finanzjarju lil madwar 500 persuna li kienu sofrew telf fit ħul taħħom wara li b-mod arbitrarju t neħaw entitajiet inklus it-tart snari għabel marzu tal-2013.